Teatru Malta flimkien mal-Ministeru għall-Kultura għaddejjin b'ħidma sabiex it-teatru jersaq aktar qrib taċ-ċittadin fl-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċin. Il-Ministru għall-Kultura Win Bonnici spjega kif il-Gvern bħalissa qed iwettaq wegħed elettorali oħra li qed tkompli ssaħħaħ il-qasam kulturali Malti. Iva aħna bħala Partit Laburista għamilna wegħda ċara fil-programm elettorali rridu ngħinu t-teatri lokali li hemm fl-irħula jerġgħu jqumu fuq saqajhom. Dan għalina huwa kruċjali għaliex biex tieħu dal-prodott tant sabiħ li qed jagħmlu Teatru Malta għand il-familji, inti trid illi tmur għandhom. U tmur għandhom billi tmur propju fit-teatri li hemm fl-irħula tagħhom fejn joqogħdu. Waqt it-tnedija tal-programm annwali tagħhom minn ġewwa ċinema antika fil-Belt, id-direttur artistiku ta' Teatru Malta Xon Buħaġar spjega kif il-programm li ħejja l din is-sena huwa vast u jinkludi rappreżentazzjonijiet ta' tfal u adolescenti kif ukoll reċta mtella mill-anzjani ta' San Vincenz de Paul. Is-Sur Buħaġar qal ukoll kif din is-sena se tittella rappreżentazzjoni unika fi triq brabta mal-festi ta' Halloween. Tħobb xi tħobb kummedja, traġedja bil-Malti, bl-Ingliż, naqa moderna, naqra iktar forsi antika. Ġifieri hemm naqra minn kollox fil-programm. U dak huwa vera il-valur ta' Teatru Malta li qed jipprova jiddiċentralizza. It-teatru mankra jagħmel teatru bi stili differenti dejjem nisfidaw il-possibiltajiet ta' x'inhu teatru llum. Fost l-oħrajn fl-istaġun ta' din is-sena insibu kompożizzjoni ta' The New Victorians għat-fakkira taċ-ċentinarju tas-7 Ġunju fil-Forti Sant'Irmu. Ix-xogħol ta' Anthony Burgess, A Clockwork Orange, tradott u interpretat mill-ġdid għall-udjenza żagħżugħa kontemporanja u adattament tal-palk tar-rumanz popolari Pope Joan illi se tittella fil-fost tal-Imdina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.